Jiena naħseb il-fatt li kollu idejh fiha l-Prim Ministru li jħossib il-kontroll tal-MEPA fuq daw żewġ areas so tal-enforcement u anki tal-fast tracking tal-proġetti huwa ta' benefiċċju għal kulħadd. Il-bieraħ ħadd gost ħafna l-Prim Ministru iddikjara ħalli jieħu il-MEPA u l-ambjent taħtu. Din għalija personali u naħseb ħafna minn sħabi jaqblu magħna li hija aħbar tajba immens għaliex jekk f'dan il-responsabilità ġdida li ħajħu ġifieri tal-ambjent jagħmel nofs is-suċċess li jagħmel fil-Ministru tal-Finanzi għandna nkunu ħafna kontenti. Pass quddiem bla dubju li ovvjament nerġa' ngħid billi t-turiżmu jaffettwa ħafna l-impatt tat-turizmu huwa orizzontali ħafna tal-large scale. Il-fatt li torbtu ma tmexxija at the highest level sa jkollok ikun iktar faċli li policies li jaffettwaw it-turizmu dak li rigwardja planning jiġi trattat ovvjament fl-iktar livellu li possibbli fil-pajjiż. Wasal iż-żmien illi għal leġislatura ġdida issa li għandna il-finanzi tagħna fis-sod u għandna l-riżorsi fis-sod, issa wasal iż-żmien li l-enerġija tagħna, l-attenzjoni tagħna nifukawha iżjed u npoġġu fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna il-qasam ambjentali kollu. U kien għalhekk li l-bieraħ ħabbarna illi jekk il-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern fil-leġislatura li ġejja, jiena bħala Prim Ministru inneħħi minn taħt idejja l-finanzi. Il-finanzi imorru għand Ministru li jintażel naturalment u jiena nieħu taħt idejja bħala uffiċċju tal-Prim Ministru il-proċess ta' riforma tal-MEPA u l-MEPA biex inkunu nistgħu nieħdu dal-proċess issa fil-livell li jmiss.